Il-fazzjoni tal-kap nazzjonalista Adrian Delija fetħet attakk fuq l-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil u l-Europarlamentari nazzjonalista David Casa tal-li ma attendewx il-mass meeting tal-indipendenza. Okkażjoni li kellha sservi biex wara sajf kollu nkwid bil-vot ta' sfiduċja li sejjaħ fil-konfront ta' Delija, il-grupp parlamentari nazzjonalista jidher oċċa wara l-kap. Iżda dan ma seħħx u spikka l-darbohra n-nuqqas ta' Simon Busuttil u David Casa wara Adrian Delija. Nuqqas evidenti li wassal arrabja kbira fost il-partitari nazzjonalisti mill-fazzjoni Delija li stennew li wara l-vot ta' fiduċja f'Delija mill-kunsillieri nazzjonalisti iwarbu l-anonimiżità li għandhom fil-konfronti għaw jinaqdu warajh. Messaġġi ta' partitari nazzjonalisti li waslu Antwan News minn grupp privat u ristret biss għan nazzjonalisti jikkonferma r-rabja li teżisti għal Busuttil u Casa. B'nies qrib il-kap Adrian Delija attakkawhom għal dan l-emil. Partitarju qrib il-fazzjoni ta' Delija uża kliem oxxen dwar Simon Busuttil sabiex jgħid li dan qed jagħmel ħafna ħsara. Persuna oħra qrib Delija kitbet li mindu ma baqax kap, Simon Busuttil beda jieħu btala fil-festi tal-indipendenza. Oħrajn sostnew li Busuttil għandu jwarrab għax ħlief ħsara mhux jagħmel. Persuna qrib Adrian Delija staqsa lil Nikja Zoppardi impjegat ta' Casa fejn kien li mallem tiegħu biex ma attendix għal mass meeting. Nikja Zoppardi fejn kien sieħbek David Casa, b'Nikja Zoppardi wieġbu li kien qed jaħdem. Hawn nies jaħdmu jkollhom impenni oħra li għalihom ġew eletti. Il-kumment tiegħek juri x'livell ta' pastas u baxxint, kiteb Nikja Zoppardi li tilifha nfexxjajar lil ħabib ta' Adrian Delija. Dawn il-kummenti li waslu Antwan News ikomplu jikkonfermaw il-gwerra li għatem fil-Partit Nazzjonalista bejn il-fazzjoni Busuttil u l-fazzjoni Delija. B'Simon Busuttil u David Casa rridu jibatu messaġġ lil Adrian Delija li minkejja li rebaħ il-vot ta' fiduċja mhux kollox wartu żar. Partitarju ieħor ta' Adrian Delija kiteb biex dik li Luis Tedesco kienet sejħet para l-Barra Brigade titlaq il-barra mill-Partit Nazzjonalista. La mhumiex lejali lejn il-Partit Nazzjonalista u naqsu milli ċċelebraw din il-festa tant tażiża nazzjonalisti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.